James Grek minħal qormi intbat 12 sena ħabs wara l-istupru aktar minn darba lil tifla ta' 8 snin. Il-każ seħħ fl-2006 meta l-vittma li jisimha ma jistax jixxandar bordni tal-qorti kienet tirkeb fil-van tal-iskola misjuq mill-ħati. Il-vittma kienet tirkeb fuq quddiem tal-van u kien iniżżel il-vittma l-aħħar waħda. Darba minnhom ix-xufier mar falqa abbandonata viċin id-dar tagħha u stupra. Fil-qorti ntqal kif huwa ffastidja wkoll 6 darbiet. Fil-qorti ntqal kif kien iweġġa' fiżikament. Kienu għaddabba fil-van filwaqt li darba minnhom beda jtieqaf f'żaqqa. Grek kien jgħid lill-vittma sabiex tgħid lill-omma li hija kienet tweġġet fil-bitħa tal-iskola. Darba minnhom is-soru tal-iskola nnutat kif ix-xufier qed jaqbad ma' xar il-vittma, bil-vittma tgħidilha li ma tridx tirkeb aktar fuq il-van. Il-pulizija saret taf bil-każ fl-2015, 9 snin wara li seħħ il-każ. Meta t-terapista tal-vittma rrappurtat lill-pulizija, missiera skopra wkoll b'dak li kien ġara wara li qara id-djarju ta' bintu. Owen Vella mill-Karkara ġie liberat minn kull akkuża li weġġa' gravi lil Roddy Williams. Vella kien akkużat li weġġa' gravi lil Roddy Williams fl-aħħar ta' Ottubru ta' 3 snin ilu, hekk kif żammu mingħajr rida tiegħu. Il-pulizija qalet kif irċeviet informazzjoni li Williams kien involut f'argument. Williams kien infittex mill-pulizija hekk kif is-sieħba tiegħu Natalie Williams kienet nieqsa. Malli daħlu l-pulizija sabu li r-raġel ta' ġilda skura mal-art marbut fejn hemmhekk ittieħed l-assa ta' bormla. Vella qal lill-pulizija kif huwa kien għaddej bil-kelb fejn nota lil Williams u mar isaqsih fejn jommu u kien ġar tiegħu li janu jżommu lil Williams. Natalie Williams instabet kważi mejta ġo għar viċin il-Forti Rinella. Fix-xhieda tiegħu Vella qal kif ommu kienet ilha nieqsa 3 ijiem u huwa qal kif issuspetta li kien Williams li kien jaf fejn kienet ommu għaliex fil-ġimgħa ta' qabel kien ipprova jaħtaf lill-ommu. Żagħżugħ ta' 19-il sena minn Birkirkara ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li tressa l-qorti akkużat li allegatament madwar xahar ilu ipprova jtajjer żewġ uffiċjali ta' Transport Malta. Iż-żagħżugħ li ġie arrestat il-ġimgħa filgħodu wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih.